Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Intminint huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Intminint, produzzjoni imtella mill-istudenti tal-Baċċellerat tal-Midja mill-Istitut tal-Arti Kreattiva. Propju fil-programm tal-lum ser niddiskutu streaming. Meta ngħid streaming, forsi l-ewwel ħaġa li tiġikom f'moħħkom hija dawk il-films li nsegwu fuq il-kompjuter jew inkella fuq il-mobile, però fil-verità streaming jirreferi għal kull tip ta' kontenut tal-midja li nsegwu online kemm jekk imxandar b'mod dirett jew inkella kif insejħulu aħna on demand. Fil-programm tal-lum se niddiskutu streaming minn żewġ lentijiet differenti, mill-lenti ta' produzzjonijiet televiżivi kif ukoll mill-lenti ta' gaming. Ħanibdew il-programm tal-lum billi nsegwu filmat qasir dwar minn fejn beda streaming. Streaming. Tafu meta ġie introdotta l-ewwel darba? Ħannaraw flimkien l-evoluzzjoni. Il-terminu streaming ġie ntużat għall-ewwel darba fil-bidu tad-disejnijiet. Kienet tirreferi l-aktar għal videos on demand u fis-snin ta' wara video dirett fuq IP networks. Oriġinarjament, streaming kien magħruf bħala xandir. F'Ġunju tal-1993, Severe Tire Damage kienet l-ewwel band li kienet tipperformja live minn fuq l-internet. Sena wara, ir-rock band popolari The Rolling Stones kienu pionieri kbar tal-live streaming. F'Settembru tal-1995, ESPN xandret tal-ewwel darba avvenimenti tar-radju fuq l-internet. Fl-1999, Napster kien l-ewwel pjattaforma li introduċa streaming tal-mużika online, però wara bis-sentejn kellu jieqaf minħabba problemi legali. Ftit snin wara, bdew Spotify, SoundCloud u Apple Music. Dawn għadhom jiżdiedu fil-popolarità sal-lum il-ġurnata. F'April tal-2005 beda jixxandar YouTube u biddel l-industrija ta' streaming. Illum il-ġurnata huwa l-aktar pjattaforma popolari tal-videos. Dan kien l-ewwel filmat li ġie mtella. Alright, so here we are in front of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really long fronts, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. F'Jannar tal-2007, Netflix introduċa streaming fis-servizzi tiegħu. F'Marzu tal-istess sena, Justin.tv, illum il-ġurnata magħruf bħala Twitch, ġie mwaqqaf. Twitch huwa wieħed mill-akbar servizzi popolari tal-live streaming tal-logħob diġitali. Apparti dan, hemm ukoll YouTube Gaming. Ftit snin wara Netflix, servizzi oħra bħal Amazon Prime, Hulu, HBO Max u Disney Plus ġew introdotti. Ftit snin wara, il-kumpanija Apple introduċiet HLS. HLS hija protokoll tal-midja fuq streaming fejn tintuża biex twassal audio viżiv lit-telespettaturi minn fuq l-internet. Fl-2014, Restream ġie mwaqqaf. Dan huwa servizz ta' streaming li jagħtik l-abilità li xandar il-kontenut live fuq pjattaformi differenti fl-istess ħin minn fuq account wieħed. Fl-2015, Twitter akkwista l-Periscope. Din hija applikazzjoni fejn tagħti l-abilità lil kull min għandu mobile biex ikun jista' jieħdlu live. Ftit wara li Periscope għamel suċċess fuq Twitter, f'Jannar tal-2016, Facebook, illum il-ġurnata Meta, kif ukoll Instagram introduċew servizzi tagħhom għal live streams ukoll. Kif għadkom kemm rajtu, streaming ilu magħna ferm iktar minn kemm jaħsbu ħafna nies. Streaming se jibqa' magħna u se jkompli javvanza fis-snin li ġejjin. Lura ma naf l-istudio fejn għandi miegħi issa lil Pier Portelli, kittieb u produttur bi 30 sena esperjenza fil-medja fil-fatt, grazzi tal-qajt l-istedina tagħna, Pier, kif inti?
Ħan saqsik l-ewwel mistoqsija propju x'ġelek timxi biex tieħu l-pass għal streaming huwa s-suġġett li qegħdin niddiskutu llum u xtaqt nibda b'hekk, x'ġelek tieħu dan il-pass? Fil-verità, f'Malta qatt m'għandniex independent streaming b'saħħtu li għandna huwa hybrid. U l-pass li ħadna aħna bħala kumpanija bħala producers ilna nipproduċu għal ħafna snin u missejna pratikament platforms tal-medja kollha u illi nkunu ma' platform illi jistreamja vera, però fl-istess ħin għandu linear offer ukoll. U allura l-produzzjoni illi produċejna biex ġiet streamjata hija drama series iċċaqufa. Tidher l-ewwel il-format huwa li ewwel jidher linear u mbagħad jista' jkun available ukoll on demand u hemm ukoll għax kultant ninjorawha l-option l-oħra li hija catch-up. U naħseb il-catch-up hija forsi l-iktar feature tal-streaming lin-nies iħobbu għaliex tmur tfittex u taraħ fiex trid. Kontu ilkom ħajru ntieħdu dan il-pass u kemm tomtu tirriċerkaw biex tagħmlu ċert li this is the way forward, dejjem poġġu hekk. Irriċerkajna għaliex l-industrija tagħna hija dik li hi, però il-verità li kultant is-suq kif jgħidu u allura jibbuttak l-hemmhekk. U hemm numru ta' problemi fil-medja Maltija, restrizzjonijiet iktar milli huma problemi, u l-option tal-streaming jew almenu li tkun fuq platform bħalma huwa Go isolvi numru minn dawk il-problemi għal producers. Producers Maltin kif naħseb li tiffaċċaw intom ukoll anki minn kien intom studenti għandhom ħafna barriers u l-issib kumpanija illi lesta tassumi fuqha numru minn dawk il-problemi u tajnek tipproduċi u inti se tiffoka fuq il-prodott iktar milli trid tmur tfittex ir-reklami inti, tagħmel ħafna affarijiet oħra inti, il-marketing jiġi ippakkeġġat ukoll. Dak għena biex nieħdu dan il-pass. Ovvjament ma ninjorawx il-fatt però li f'Malta s-service kollha juru illi linear TV għadu b'saħħtu ħafna. Anki l-aerial TV għadu b'saħħtu kif rajna, għaliex kien se jitneħħew l-aerial skola minn Malta u issa l-gvern iddeċida illi iżhom dak is-servizz miftuħ ukoll għax hemm numru ta' nies li għadhom qed jużawh. Imma nonostante da kollu, the way forward to stream u din qed tiġri madwar id-dinja kollha. Issa, min se jkunu l-platforms illi l-aktar sejrin ikunu b'saħħithom biex jgħinu l-producers ipoġġu il-prodott tagħhom fuq il-streaming platforms tagħhom. L-streaming nistgħu ngħidu huwa kważi l-aħħar pass, jiġifieri l-mod ta' kif inti ħatasal għandi sem barra, però din id-deċiżjoni affettwatkom fl-istadju ta' produzzjoni, ġifieri meta tkunu qed taħdmu il-produzzjoni nnifisha, din id-deċiżjoni għamlitilkom effett jew le? Mhuwiex l-aħħar pass għaliex naħseb by the time li nidraw l-streaming inkunu fil-metaverse u allura nibdew inħarsu lura u ngħidu l-streaming xi ħaġa antika. Però ħassejna li rridu mmorru lejn dak il-pass bil-fors għaliex l-udjenzi illum, u qed nitkellem għal Malta, mhux f'Malta biss, però f'Malta, l-udjenzi qed ibidlu l-behavior tagħhom, il-pattern tagħhom. Il-kumdità li inti tara u taċċessa l-kontenut meta trid hija xi ħaġa li ma tistax tinjora u dik ittik ukoll il-libertà li ċertu kontenut tista' tirriskja iktar fejn jidħol ċertu kontenut. Il-linear TV f'Malta tantu okkupat minn istituzzjonijiet bħal huma l-partiti politiċi u nkella l-gvern illi l-kontenut bil-fors jiġi soġġett għal x'tista' tagħmel fuq dawn il-platforms. L-streaming fetaħ ħafna iktar l-options biex il-kontenut Malti issa wkoll ikun jixbaħ ħafna iktar il-kontenut barrani. Fil-fatt wassaltni għali awtomatikament huwa faċli li nistgħu ngħidu hekk illi platforms bħal Netflix, Disney Plus għandna aċċess għalihom b'mod komdu. Il-fatt li qegħdin esposti nistgħu ngħidu hekk għal produzzjonijiet internazzjonali, taħseb illi hawn għal produzzjonijiet lokali? Jien naħseb l-aċċ biex jarawhom u l-aċċ biex nipproduċuhom għadu hemm anzi qed jikber mhux qed jonqos. Il-fatt li issa qed nikkompetu head-on ħafna iktar ma daw il-produzzjonijiet li għandhom budgets enormi
komparat ma x'nifilħu nagħmlu ħana għaw Malta, jajna jibbuttana biex nagħmlu aħjar. Meta ngħid biex nagħmlu aħjar, mhux ma jfissirx biss li kulħadd jagħti u jkun professjonali iktar, dik hija parti minna u dik qed narawha u timmissuha bidejna. Però jibqgħu ċertu barriers, pereżempju l-atturi tagħna huma amateur fis-sens amateur mhux tajbin ħafna, ma jridu jmorru x-xogħol jew jistudjaw imbagħad jiġu fil-full-time tagħhom. Eżatt. U dan qed jimbotta biex iktar atturi Maltin għax qed ifittxu jobs ma' produzzjonijiet barranin u mbagħad huma available ukoll għal produzzjonijiet Maltin qed joħdu aktar bis-serjetà. Dan ġara wkoll jien niftakar fin-90s ħafna nies bħali ħadu il-medja bis-serjetà u marru għamlu full-time job għalihom infushom fil-privat. Issa, il-produzzjoni barranin hija our next step. Diġà hemm numru ta' kollaborazzjonijiet bejn produzzjonijiet Maltin u oħrajn barranin biex inkunu fuq platforms ħafna ikbar wara l-udjenza tikber, dik hija xi ħaġa li rridu nħarsu lejha u qed inħarsu lejha iktar. Biex il-kwalità tal-produzzjoni tagħna tkun iktar teqreb lejn dawn it-tip ta' produzzjoni. Tax fl-aħħar mill-aħħar qed nikkompetu għal ħin flimkien inti meta xi ħadd ipoġġi bieda fuq is-sufan flaxija jew f'xi ħin ieħor matul il-ġurnata. Hija on the same playing field. Hija on the same playing field jista' jew jidħol fil-platform Malti jew kellha jista' jidħol fil-platform barrani u jara ħafna kontenut. Il-lingwa tibqa' favorina jekk nibżgħu għaliha il għaliex qed nimpurtaw ħafna traits mill-lingwi barranin ġol produzzjoni tagħna biex jinstemaw iktar kolloquial imma dik jekk ma noqgħodux attenti se nitilfu ħafna minn ħalora ma naqbilx li għandna nkunu xi puritani u nippruvaw nagħlmu l-Malti minn fuq dawn il-produzzjonijiet, però il-lingwa tibqa' edge favorina. L-uċuħ u l-locations, l-uċuħ familjari tal-Maltin u l-locations Maltin huma favorina wkoll. Daw però rridu nisfruttawhom biex nagħmlu produzzjonijiet li jixbħu kemm jista' jkun fil-kwalità għal dawk barranin. Pier, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek u tal-opinjonijiet interessanti illi samt magħna propju kif qed naraw l-streaming dejjem qed jikber fil-popolarità aktar ma jgħaddi żmien. Fil-fatt pereżempju Disney Plus laħaq lan mal-ewwel tal-pjan illi kellu għal 5 snin illi kienu ġejjin u dan ifisser illi ħafna nies qegħdin jażlu li jmorru f'din id-direzzjoni. Però ħa naraw daqsxejn ta' filmat illi preparajna fejn ser naraw daqsxejn aktar xi tfisser propju l-streaming. Dawn huma fatti dwar streaming. Netflix ġie provdut f'Malta fl-2016 fil-waqt Disney Plus ġie provdut fl-2022. Qatt smajtu bil-film Boss Baby? Power nap! Stress nap! Victory nap! Fuq Netflix, il-karattru prinċipali ta' dan il-film kien l-aktar profile kien mażur globalment. House of Cards kien l-ewwel serje televisiv li ġie produċut għal Netflix. Fl-2015 Netflix ħareġ video jismu Socks DIY fejn inti tkun tista' tagħmel kalzetti biex iwaqqaflek Netflix meta tmur għajnejk bik. Kontu tafu li YouTube oriġinarjament tibeda bħala video dating site? Google xtara YouTube għal $1.65 biljon wara biss sena u nofs ġie mwaqqaf. Tiftakruh dan? Oppan Gangnam Style! Gangnam Style! Oppan Gangnam Style! Dan kien l-ewwel video fuq YouTube li kiseb biljun views. Il-buttuna ta' dislike teħid minn fuq YouTube fl-2021. Il-video bl-aktar dislikes kien dak ta' YouTube Rewind for 2018 li b'kollox kellu 20.8 miljon dislike. It's rewind time. Fred Figglehor magħruf bħala Fred kien l-ewwel persuna li kiseb miljun subscribers fuq YouTube. Hey, it's Fred! And I'm gonna go grocery shopping! Disney Plus kiseb madwar 10 miljun subscriber fl-ewwel ġurnata li ġie mwaqqaf fl-2019. Netflix kien ħallas $300 miljon lil Disney biex juru l-kontenut tagħhom qabel ma ġie krejat Disney Plus. Dawk kienu ftit fatti dwar streaming. Spera li sibtuhom interessanti. Hemmhekk għandna kif rajna diversi fatti interessanti dwar l-streaming, però mhux dak illi rajna biss huwa streaming. Fil-fatt, Twitch huwa l-akbar pjattaforma tal-gaming u dawk illi isegwu min ixandar fuq Twitch għattaw madwar sija u nofs
fuq din il-pjattaforma. Mija issa għandi lil-Spooner, kalla Nathaniel, u lil-Jake li huma streamers propju popolari għaw Malta l-għunet grazzi tal-għajtu l-istadina tagħna kif intom. All right. Ħanibda minnek għax għandi kurzita. Għalfejn għażilt dan il-username partikolari, Spooner? Fir-realtà m'għandu l-ebda sinifikat ta' barra minn hawn, just jiena fejn kbir ta' Will Smith u wieħed mill-karattri li jilgħab f'wieħed mill-films ismu iRobot, basically Detective Spooner, u għażilt dak li semmu għed ħanara fuq Twitch jekk hux available u rajt li kien available u ħadtu mal-ewwel. U inti ċek għalfej iddeċidejt li tħalli ismek bħala l-username tiegħek? Onestament, nilgħab il-PlayStation kont 5 snin ilu hekk u l-username hekk kien u kulħadd jisu kien jafni Jake Miff u ħallejtu iktar hekk l-istess. Tajjeb. X'immotivakom illi bdejtu tagħmlu dawn il-live streams propju tal-logħob li tilagħbu fuq l-internet? Fil-bidu jiena kont nagħmel iktar YouTube videos speċjalment ma' tfajla u biex intajab naqra l-Ingliż tiegħi qed might as well jiena kuljum fid-disa practically nintafa' nilgħab. So qed might as well nipprova nagħmel xi ħaġa produttiva u qed ħanibda nistreamja, ntajab naqra l-Ingliż tiegħi, ntajab naqra anke li l-nifsi bħala player u anke nħu pjaċir anke l-interactivity mal-viewers toġobni ħafna fuq Twitch li m'għandekx fuq YouTube. So, why not? U jekk iżom l-istess ħin dejjem għandek dawk li jsegwu dejjem fl-istess ħin kuljum u inti Jake? Kon nara streamers oħrajn kienu jisu tieħdu pjaċir jilagħbu lobitu juru l-fans tagħhom x'inhu ma jagħmlu waqt li jistreamjaw u ddeċidejt darba biex nipprova qegħdin jagħmlu qegħdin hawn. Jake, taħseb illi din l-idea ta' streaming kabbret il-popolarità ta' ċertu logħob illi forsi qabel kienu popolari mod imbagħad ma li bdew jilagħbuhom in-nies fuq streaming platforms ġew aktar popolari? Żgur għax pereżempju Call of Duty jilagħba pereżempju Tim the Tatman, streamer li jilagħab Call of COD. Persuni li qatt ma lagħab COD jgħid ħajjippruvaha u minn nies tiegħu jilagħbu ħafna l-logħba. U inti Nathaniel, f'liema direzzjoni tara l-gaming f'Malta illi ser jimxi? Kemm nistgħu ngħidu hekk fl-idea ta' streaming u anke lef, x'futur tara l-gaming f'Malta? Fl-idea ta' streaming, iktar ma jgħaddi żmien dejjem qegħdin jiġu introduced ħafna iktar streamers, infatti sa 4 snin ilu streamers Maltin kont għoddhom fuq little waħda ma issa għandna mal-40-50 fil-komunità tal-streaming għaw Malta. Ġifieri il-futur jidher tajjeb, jidher sabiħ fejn streaming, forsi li rridu naqtfu ftit huwa fejn e-sports professional players competitive għax għedin naqa fil-femati għedin naqa l-ura. Mela, lissa grazzi Jake u grazzi Spooner ħansejħlek hekk għax oġobni. Ma'kom ħallabu logħba żgħira minn hawn ftit minuti oħra, però ħamorru għall-filmat fejn ser nispjegawkom daqsxejn x'naħsbu li huwa l-futur tal-streaming propju madwar id-dinja. Kif jidher il-futur fis-settur ta' streaming? Bil-popolarità tas-servizzi ta' streaming bħal Netflix u Disney Plus, isma dwar id-dinja wafqu jħallsu u jaraw cable television jew satellita. Minħabba l-pandemija tal-COVID-19, ir-rata kompli tonqos drastikament. Illum il-ġurnata, streaming qiegħed isir iktar interattiv. Dan għaliex kumpaniji bħal Meta, Google u Microsoft kollha żviluppaw teknoloġiji ta' realtà virtwali. Waħda minnhom hi l-Metaverse. Il-Metaverse jista' jiġi definit bħala ambjent diġitali simulat li fih il-parteċipanti jistgħu jinteraġixxu ma' parteċipanti oħra f'ambjent ta' dinja reali iġġenerata mill-kompjuter. Dan jista' jsir bl-użu ta' headset speċjali li biha tista' taċċessa u tesplora din id-dinja virtwali. Waħda mill-kumpanniji li qegħdin jinvestu ħafna riżorsi f'dan il-kunċett hi l-kumpanija Meta. Ironika l-ħaġa hux. Il-kunċett tal-Metaverse qed jibda jinkorpora fih teknoloġija tal-Web 3. Dini it-tielet ġenerazzjoni tal-evoluzzjoni tat-teknoloġija tal-web. Teknoloġija bħal blockchain qed joffru modi differenti ta' ħlas diġitali mingħajr kumpaniji ċentralizzata tikkontrolla kollox, bħal banek. Jidher li l-futur fuq dan l-aspett se jkun simil ħafna għar-realtà li nafu aħna,
u eventwalment se jieħu post ċertu attivitajiet mid-dinja reali bħal kunċerti u divertiment. Fi kliem ieħor, m'hemmx fejn titlaq mill-kumdità tad-dar tiegħek għax se jkollok aċċess tad-dinja sħiħa u aktar. Apparti dawn li semmejna, Netflix qed isir interattiv b'mod differenti. Issa qiegħed jipproduċu wkoll produzzjonijiet u logħob interattivi fejn l-udjenza tingħata għażla waqt li tkun qed tara jew tilab il-kontenut. Ir-risposta mbagħad tiddetermina kif tkompli. Madankollu, ħafna nies fis-settur jemmnu li l-industrija tinsab biss fil-bidu u li hemm aktar xogħol xi jsir fis-settur ta' streaming. Il-previżjonijiet tal-futur huma li sas-sena tal-2030 se jkun hemm bidliet kbar b'ħafna opportunitajiet u żviluppi ġodda. Bl-avvanzi teknoloġiċi li qegħdin iseħħu bħall-implementazzjoni ta' teknoloġija tal-blockchain u tal-intelligenza artifiċjali magħrufa bħala l-AI, il-kwalità tal-videos mistennijin li jitjiebu u javvanzaw. Nilqawkom lura l-aħħar parti ta' Int-Minutes tal-lum fejn miegħi qed għandi lil Spooner u Jake li ser jikkompetu kontra xulxin biex jippruvaw jaqtaw sigli ta' serje televiżivi popolari jew inkella logħob. Bażikament li tridu tagħmlu ma li tisimgħu is-sigla u tkunu tafu ovvjament ħatmorru għall-qampjena u l-ewwel wieħed illi jaqbad il-qampjena u jdoqqa dak huwa speċi tal-bażer tagħna u hemmhekk tistgħu ittuni r-risposta tagħkom. Lesti? Importanti li iżommu il-post tagħkom tajjeb u tmorru għall-qampjena biss meta tisimgħu is-sigla. Tlaqna bl-ewwel waħda. Ta' Friends. Friends, tajjeb, ġejna daqsxejn bil-ħafif, Punt għal Jake, tlaqna bit-tieni sigla li preparajna. Pac-Man. Le, mhijiex Pac-Man. Super Mario. Lanqas, fil-fatt din hija sigla ta' Tetris. Ta' Tetris, it-tnejn intom qed tgħidulhom ma kien ma tgħidix. Wieħed minn dawk il-logħbiet. Tlaqna mal-ewwel għat-tielet sigla. Wii Sports. Tajjeb, Wii Sports, żewġ punti għal Jake Spooner. Għandi bżonn inqum. Fuq daqsxejn naqra iktar, forsi taf li din li ġejja. Simpsons. Simpsons hija risposta it-tajba. Ħammorru għal 5 sigla. Stranger Things. Stranger Things tajjeb ukoll, żewġ punti kull wieħed ħanaraw din li ġejja minn serjaq tagħha biex ikun jista' jmur fil-vantaġġ. Pac-Man. Mhijiex Pac-Man. X'taħseb li hija? Super Mario. Super Mario tajjeb u Jake imur fil-vantaġġ. Għad għandek ċans illi tirbaħ inti però għaliex fadlinna aktar sigli preparati tlaqna bli miss. Oh, come on. Tajjeb, punti ieħor għal Jake, 4 punti għal 2. Is-sigla li jmiss li preparajna hija din. GTA. Grand Theft Auto. GTA tajjeb, 4 punti għal 3, viċin da situazzjoni. Is-sigla li jmiss. Game of Thrones. Game of Thrones tajjeb ukoll 4 punti kull wieħed jekk jistgħu jikkonfermaw li d-direzzjoni 4 punti kull wieħed u fatt ħadfadlilna sigla waħda ippreparata dan ifisser illi min jaqta' din is-sigla ser ikun ir-rebbieħ tal-logħba ta' Int-Minutes tal-lum. Tlaqna. Suspense. Spooner. Mortal Kombat. Mortal Kombat hija ir-risposta tajba u Spooner huwa ir-rebbieħ tal-logħba ta' Int-Minutes tal-lum. Grazzi ħafna guys tal-li inaqattu magħna għall-edizzjoni tal-lum ta' Int-Minutes fejn iddiskutejna l-streaming l bdejna bi produzzjonijiet nistgħu ngħidu lokali li imxew għal streaming u issa ddiskutejna aktar streaming fejn jidħol il-gaming. Nirringrazzjakom tal-li inaqattu magħna propju għal edizzjoni oħra ta' Int-Minutes, inaqdu magħna għal programm illi miss fil-fatt fejn ser niddiskutu aktar suġġetti interessanti fil-fatt waqt dan il-programm. Nirringrazzjaw ukoll l-sponsors illi tipprovduna wkoll bir-regali għal mistiedna illi kellna illum u naqdu magħna għal edizzjoni oħra ta' Int-Minutes dal-waqt.
Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għal-rigali tal-mistednin.